Ftit wara l-10 ta' tlieta filgħodu diversi nħawi madwar Malta spiċċaw mingħajr provvista tal-elettriku. Iżda dak li fl-imoddi ġieli ħad diversi sigħat it-tlieta filgħodu ħajnqas minn siegħa. Il-kumpanija Enemalta rreġistrat telf ta' kapaċità fis-Sistema Nazzjonali tad Distribuzzjoni tal-Elettriku f'daqqa meta ntfew it-transformers tal-interconnector bejn Malta u l-Italja. Dan minħabba diffikultà teknika waqt ħidma ta' manutenzjoni skedata fit-terminal station ta' Enemalta f'Ragusa. Fi ftit minuti l-Enemalta talbet żieda fil-ġenerazzjoni tal-elettriku mill-impjanti ta' emerġenza tagħha f'Dellimara, mill-magni li qed jaħdmu bil-gass fl-impjant Dellimara 3 u mill-impjant il-ġdid Dellimara 4 li bħalissa jinsab għaddej bl-aħħar testijiet qabel jiġi kummissjonat. Permezz ta' din il-kapaċità l-provvista tal-elettriku lil maġġoranza tal-klijenti ingħatat lura fi ftit minuti. Fil-fatt ħafna mill-inħawi kellhom is-servizz lura f'inqas minn 30 minuta. L-Enemalta spjegat kif is-sistema tad-distribuzzjoni ġiet mixawla b'mod progressiv biex jiġi evitat li jkun hemm diffikultajiet oħra. F'inqas minn 50 minuta, is-servizzi kollha kienu lura normal. Fi-stqarrija kien spjegat kif il-provvista tal-elettriku se tingħata lura fi żmien qasir hekk kif Enemalta issa għandha ta' sorsi ta' ġenerazzjoni tal-elettriku li tista' tixel malajr b'mod effiċjenti.